Fl-aħħar 24 siegħa total ta' 5 każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna. Fost dawn, hemm raġel ta' nazzjonalità Indjana li jaħdem fis-settur tas-saħħa kif ukoll persuna li ttestja pożittiv minn screening li sar qabel saritlu operazzjoni fl-isptar. Minn dawn il-każi ġodda, 4 kienu trasmissjoni lokali biex bekk il-każijiet totali ta' coronavirus f'Malta telaw għal 139 fejn minnhom fiequ biss 2. Mill-aħħar aġġornament ta' Superintendent tas-Saħħa Charmaine Gauci saru 432 swab biex l-ammont totali issa tela għal 4662 swab. Fl-ħarsijat ħarġu żewġ direttivi li ħallew lil ħafna jistaqsu x'se jiġri minnhom u ta' madwarhom. Prof Gauci kjarifikat dan. Fuq relatives li jiexu ma' dawn il-persuni. Idealment, inti dal-nis jibqaw jiexu ma' dik il-persuni l-oħrajn kollha ħalli inti tkun ċert li inti kontenjajt is-sitwazzjoni kollha. Però nifmu li hemm ċertu sitwazzjonijiet fejn persuni li jkunu qegħdin jiexu ma' dawn in-nies vulnerabbli ikollhom bżonn li huma imorru għax-xogħol għaliex ma jkunx possibbli li jagħmlu teleworking. Allora f'dawk iċ-ċirkostanzi mbagħad hemmhekk iva jkollna nagħtu li l-persuna jista' jmur għax-xogħol u jekk ma jkunx hemm min jista' jgħin fix-shopping dawk in-nies ukoll jistgħu proprju jmorru għal shopping ukoll ta' ikel li huma essenzjali u mediċini. Dan il-lockdown għall-anzjani u persuni vulnerabbli jidħol fis-seħħ mis-sibt filgħodu. Fil-konferenza ngħat ukoll li dan il-virus għandu diversi sintomi li mhux neċessarjament wieħed jista' jassoċjahom ma' riħ normali. Ħafna nies ma jkunux qegħdin jissuspettaw li huma għandhom dan il-virus. Ħafna drabi ġieli qed ikollna persuni li l-uniku differenza kienet dik li anke konna qegħdin naraw fil-letteratura dan l-aħħar li ikun hemm changes fil-taste to smell. Li hija xi ħaġa li persuna jinduna u issa żjed ma nibdew ngħiduha wkoll in-nies jibdew jindunaw li iva din tista' tkunu l-ewwel sintomi ta' dan il-virus. Intant, kien konfermati li l-anzjan ta' 61 sena li fl-aħħar jiem kien qed jingħata kura minħabba l-COVID-19 inħareġ mit-taqsima tal-kura intensiva. Iżda fl-aħħar sigħat iddaħlu żewġ persuni oħra. Prof Gauci saħqet li iktar ma jgħaddu l-ġranet iktar qed jiżdiedu l-każi ta' trasmissjonijiet lokali. Fit-toroq il-pulizija dejjem b'ħidma biex jaraw lin-nies li jkunu fikju iħallu distanza ta' 2 metri minn persuna l-oħra. Il-Professur Gauci qalet li għalkemm in-numru ta' każi fil-jum tal-ġimgħa kien wieħed baxx, jista' jkun li l-istampa kollha ma tkunx daqshekk ċara għax jista' jkollok sitwazzjoni fejn hemm persuni li mhux qed jersqu sabiex ikunu ttestjati.